Din hija Zejli. Għandha biss 3 snin u diġà kellha ssifer 17-il darba l-Ingilterra għal kura f'għajnejha. Omma Antonella u missiera Jean-Antoine jispjegaw il-kundizzjoni tagħha. Meta kienet newborn, id-diagnostikawla kataretti ta' bniedem ta' 70 sena. Ara il-deċiżjoni tad-tabib kienet li jitneħħew il-kataretti pers li għadha żgħira wis jagħmlu implants speċjali għat-tfal ta' dik l-età. Din il-proċedura trid tibqa' tiġi sorveljata u l-kundizzjoni tagħha tiġi kontrollata anke b'korrezzjoni fil-vista. Jgħidu li sabu għajnuna kbira mingħand Puttinu Cares minkejja li dan mhux każ ta' kanċer. Il-kura fl-Ingilterra tiswa ħafna flus u fil-preżent il-gvern ħallas biss il-passaġġ ta' ġenitur wieħed biex imur mat-tifla. Tala biss tal-Ingilterra biss tiġi madwar 2,000 euros. Baċi nigħu, dejjem ikollna konti ieħor miċċalijiet u l-mediċina li ordnanna. Din hija biss familja waħda minn ħafna li għaddejjin minn din is-sitwazzjoni. Bilan li tingħata għajnuna lil dawn il-familji fir-roadmap tiegħu għal 5 snin li ġejjin, il-Partit Laburista qed jgħid li bi gvern ġdid l-istat jibda jħallas l-ispejjeż għaż-żewġ ġenituri u mhux għal ġenitur wieħed meta tifel jew tifel taħt l-età ikollhom isifru barra l-kura. Ma' 30 pazjent fix-xahar isifru biex jingħataw il-kura barra minn Malta. Minnhom 5 jkunu tfal. Proposta bħal din hija pożittiva ħafna l-ġenituri bħal Jean-Antoine u Antonella. Qed tifranka spejjeż li tista' tonfoqhom f'affarijiet oħra. Fil-każ tagħna bħal dik kien qatalli passaġġ mill-naħa tal-gvern jien ikun qed nifranka il-passaġġ u bil-flus tal-passaġġ iħallas niċċali lit-tifla. Ġifri naqbel magħha 100% dik. Jispjega għalfejn huwa importanti għalihom l-itnejn li huma imorru ma' binthom l-Ingilterra. Dik il-ħaġa li jkunu ġenituri huma l-ewwel nett sapporta xulxin. Qed ifaġru xulxin u l-bniedem ma fehmx oġġett li ieħor jifhmu u fl-istess ħin qed naqblu. U oħra, jiena mal-martejn nkun insaqsi ħafna affarijiet mill-affarijiet li tagħmel it-tifla. Nibda ngħidu oġġett it-tabib u nibda ninsal ta' warajha. Koma jkun fil-mara tfakkarni tal-isma dik tittajlu. Fl-istess ħin qed niftakar u ġiet għat-tifla wkoll. Dik il-ħaġa tlajna hemmhekk bħala familja maquda. Aħna kemm darba ġifieri ħadna t-tifla żgħira ħadniha magħna wkoll. Għax iktar ma nkunu maqudin iktar narani qed il-battalja qed niġġielduha kollha f'daqqa.